Malta issieħbet fil-kampanja internazzjonali Blue Heart kontra traffikar uman. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u dawk Ewropej Evarist Bartolo u s-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi Rozjan Kutajjar spjegaw kif permezz ta' din is-sħubija Malta se tkun qed tikkontribwixxi b'botja ta' 10,000 euro lill-Uffiċċju tan-Nazzjonijiet Uniti kontra droga u l-kriminalità. Ftit qabel il-Jum Internazzjonali kontra traffikar uman li jiġi fit-30 ta' Lulju, intqal kif it-traffikar uman huwa reat li jżarma lill-individwu mid-drittijiet tiegħu u tneħħi id-dinjità tal-persuna. It-tema ta' din is-sena tiffoka fuq il-ħidma sabiex tidentifika it-traffikar tal-bnedmin, toffri spalla u ġustizzja lill-vittmi, kif ukoll tiffoka fuq dawk li għatu l-ewwel għajnuna kemm minn aspett ta' counseling u anke minn aspett legali. L-Aġent Direttur mid-Direttorat tad-Drittijiet tal-Bniedem qal li ser jiġi offrut taħriġ għal ħaddiema fil-qasam tas-saħħa jew soċjali sabiex jidentifikaw l-ewwel sinjali ta' traffikar uman. Ġifieri meta jkun hemm ċertu nies li jkun hemm qed jiġu akkumpanjati ma' xi ħadd u forsi da xi ħadd tagħhom qed juri ċertu power, mhux qed iħallihom jitkellmu, hemm ċertu elementi li bħal speċi bniedem jista' jinduna li hemm xi ħaġa jista' jkun xi ħaġa għaddejja. Fil-konferenza tal-aħbarijiet intqal kif il-pandemija wriet ukoll li kawża tagħha speċjalment nisa u tfal kienu iżjed f'riskju ta' traffikar uman. Il-Ministru Evarist Bartolo tkellem dwar l-azzjonijiet li ħadet Malta fuq livell internazzjonali kontra traffikar ta' persuni, bħall approvazzjoni tal-appell għall-azzjoni biex jintemm ix-xogħol sfurzat, skjavitu modern u traffikar ta' bnedmin li tnieda fl-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda fl-2017. Biex kemm jista' jkun innaqsu u nikkontrollaw minn dan it-traffikar tal-bnedmin għax huwa delitt kontra n-nies, fl-istess ħin qatt m'għandna ninsew li l-vittmi ta' traffikar huma nista' tlemmu l-laħam li jweġġaw li huma abbużati u allura rridu ngħinuhom bl-aħjar mod possibbli. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Rozjan Kutajjar semmit kif l-istatistika turi li f'Malta l-maġġoranza tal-vittmi huma nisa għal skopijiet ta' xogħol u prostituzzjoni. F'dan il-kuntest saħqet li l-Gvern kommess li jibqa' jiġġieled dan ir-reat kriminali li jikser id-drittijiet fundamentali tal-bniedem. Jekk wieħed jara il-budget allokat għal traffikar uman, wieħed jara li kien hemm żieda sostanzjali issa għandna madwar 300,000 euro fis-sena sabiex aħna il-politiċi nutilizzaw b'mod għaqli biex inqajmu kuxjenza imma wkoll biex nofru għajnuna fil-prattika lil vittmi li jersqu l-qudiem u jikxfu li huma kienu vittmi ta' traffikar uman. Fil-jiem li ġejjin, postijiet prominenti f'pajjiżna pal-bib tal-Bombi, is-swar tal-Imdina u l-Funtana Tritoni se jkunu mixawla biex jitqajjem għarfien dwar it-traffikar tal-bnedmin.